Fost in-nijiet ta' ima, niket u qsim il-qalb il-Komunità Kattolika Pakistana tat l-aħħar tislima lil Nadab John, it-tfajjel ta' 15-il sena illi tilef ħajtu traġikament wara li jereq fix-xajra. Fil-Knisja ta' Ġiesu l-Belt Valletta l-Komunità Kattolika Pakistana flimkien ma' numru ta' Maltin inġabru sabiex jagħtu l-aħħar tislima għal Nadab John illi kien anke qed iservi bħala qabbati. Il-qudiesa li saret il-ġimgħa filgħodu u li rat partiċipazzjoni qawwija min-nies tmexxiet mill-Kappillan Pakistan Arslan Masih li jmexxi l-Komunità Kattolika Pakistana u partijiet minn anke saru bil-Malti. Nadab John illi kien għandu biss 15-il sena tilef ħajtu fit-18 ta' Lulju meta sapruħu f'diffikultà waqt li kienet jom fix-xajra. Il-pulizija kienu marfa bl-inċident għal ħabta tal-5:15 ta' wara nofsinhar fejn issejjaħ tim mediku u ambulanza illi ħadu lit-tifel l-isptar Mater Dei wara li kien ittella mill-baħar u nata lajnuna mill-pubbliku. Aktar tard huwa kien iċċertifikat illi tilef ħajtu fl-isptar Mater Dei. Il-mewta traġika tiegħu qajmet kuxjenza dwar l-għarfien li għandu jkollu l-pubbliku rigward l-ewwel għajnuna. Tant illi bosta appellaw sabiex l-awtoritajiet jibdew joffru l-korsijiet tal-ewwel għajnuna lill-pubbliku għal każijiet differenti illi jistgħu jinqalgħu.